Glenn Mikallef, il-Kummissarju Ewropew Malti responsabbli fost oħrajn mill-isports, qal li d-deċiżjonijiet sportivi għandhom jibqgħu f'idejn l-amministraturi tal-isport u mhux tal-politiċi. F'kummenti fuq il-medja soċjali Mikallef kienet jirreferi għal każ tal-plejer tat-tim nazzjonali tal-Istati Uniti, Folarin Balogun, li se jitħalla jilgħab fil-logħba li jmiss tat-Tazza tad-Dinja wara li s-sospensjoni tiegħu ġiet sospiża wara li l-President Donald Trump allegatament kellem direttament lill-President tal-FIFA, Gianni Infantino. Minħabba li tkeċċa fl-aħħar logħba tal-Istati Uniti kontra l-Bosnia Herzegovina, Balogun suppost kellu awtomatikament jiġi esklus milli jieħu fil-logħba tal-kwarti finali kontra l-Belġju. Fil-kummenti tiegħu Mikallef qal li ħafna partitari u ex-players ikkritikaw id-deċiżjoni tal-FIFA u qal li hu wkoll jemmel li ma kinitx waħda korretta. Sostna li kull intħil politiku f'deċiżjonijiet sportivi jista' jdajjef l-awtonomija tal-isport u jwassal għal preċedent perikolus. Mikallef tem jgħid li l-isfida ewlenija għandha tkun li jitħares il-prinċipju tal-awtonomija tal-isport u li ma jitħallix l-intħil politiku jinfluwenza deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu esklusivament mill-awtoritajiet sportivi. Din il-kontroversja qamet wara li l-FIFA sospendit il-penali awtomatika marbuta mal-karta ħamra lill-attakkant u għalhekk issa se jkun jista' jilgħab fil-fażi tal-aħħar 16. Balogun tkeċċa fir-rebħa Amerikana ta' 2-2 wara fawl li ġie rivedut permezz tal-VAR. Il-kowċ tal-Istati Uniti Mauricio Pochettino kien qal li l-karta ħamra kienet inġusta. Minnaħa l-oħra d-deċiżjoni għanqlet kritika qawwija bil-Federazzjoni Belġjana tal-Futbol u l-Kowċ Nazzjonali Rudi Garcia iqajmu dubji dwar l-etika u l-integrità tal-logħba.